Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena fortunatament kellna inċident fatali wieħed biss ta' traffiku. Iżda statistika turi li fit-toroq ta' pajjiżna iseħħ inċident ta' traffiku kull nofsija, medja ta' 3 persuni ikollhom jirċievu kura. Għalhekk Transport Malta nidiet politika ta' immaniġġjar ta' veloċità fit-toroq. Transport Malta qed tipproponi li l-limitu tal-veloċità mod speċjali f'toroq arterjali jola. Fl-istess waqt qed jiġi proposti li l-limiti tal-veloċità ivarjaw skont il-pis u t-tip tal-vettura. Speed hija waħda mill-iktar affarijiet li Transport Malta tieħu bis-serjetà, għax speed hija wieħed mill-fatturi ewlenin li huma kaġun ta' road accidents. Fil-fatt anke iktar ma jkun speed qawwi, iktar is-severità tal-accident tkun qawwija. Għaldaqstant l-speeds huma fattur importanti ħafna fir-road safety. Ir-rekord ta' veloċità li ġie mkejjel fuq speed kamera huwa ta' 123 km fis-siegħa fi triq notabile f'Ħattart, meta il-limitu f'din it-triq suppost huwa ta' 50 km, 4 darbiet inqas. Ta' tħassib ikbar huwa l-fatt li din il-veloċità ġiet irrekordjata matul il-jum, meta din it-triq tkun użata minn ħafna nies fosthom tfal tal-iskola.